Il-ħadd it-tajjeb. Illum 19 ta' Marzu, ir-Rabaħat ta' Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Parroċċa tal-Madonna tal-Karmnu fil-Fgura. Jikkonċelebraw il-Kappillan Patri Raymond Kallija u Patri Joe Vella.
Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Insellem mod speċjali l-komunità ta' din il-parroċċja Aziza tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Fgura u l-kull min qed isegwina permezz ta' TVM u il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Qegħdin fir-raba' ħadd tar-Randan u f'din il-waqfa li tfakkarna li l-ferħ tal-għid mhux il-bot aħna s-saċerdoti nilbsu dan il-kulur li jintuża darbtej biss fis-sena. Li fakkarna fil-warda, allura l-Ingliż jgħidulu rose color, mhux għax għandna baby girl, sewwa. X'inkella tippretendu l-ħadd li ġej jkolli biċċi lesti jew insomma. Dan huwa s-sinifikat nużawh fit-tielet ħadd tal-Avvent qabel il-Milied u fir-raba' ħadd tar-Randan qabel l-Għid. Bħallum it-19 ta' Marzu soltu nagħmlu l-festa ta' San Giuseppe li din is-sena niċċelebrawha għada ma tintilifx il-festa ta' San Giuseppe meta it-19 ta' Marzu jaħbad il-ħadd tiġi trasferita għall-eqreb jum u allura mill-lum stess nawgura l-kull min hu imsejjaħ u msemmi għal dan il-Qaddis Aziz San Giuseppe. Fil-biru ta' din qudiesa ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marja Verġni, l-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. U Alla in b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek għamel il-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse l-Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal Samwel ra lil Eljab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħi. U l-mulej qal lil Samwel: tħarisx lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jiena diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħal ma jara l-bniedem dak biss li jidher fil-għajn imma l-qalb. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu. Imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha? Ġesse wieġbu: għatfadal iż-żgħir qiegħed jira n-naċ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn.
u batalieħ u ġiebu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qum u idilku, għax dan hu. Samwel ħaf idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakkmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inwieġbu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tjieba u l-ħniena l-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, immissa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawlit id-dawli intom. Frott id-dawli jinsab f'kull ma hu tjieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lil-mulej u tissieħbux f'emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħbi tistħi mqar jekk issemmih. Imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox. Għax kull ma jidher hu dawl. Għalhekk jingħad: stembaħ int li jintrieqed u qum mill-imwiet, ħajiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħaj lill-Alla. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej. Min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej Ġesu li maħraġ il-għama minn twelidu u d-disċipli tiegħu staqsew: Rabbi, dan tweled għama x'din epu stess jew għax dinbu l-ġenituri tiegħu? Ġesu wieġeb: mhux għax din epu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jienu d-dawl tad-dinja, kif qal dan besaq fl-art, għamel minnu isutajn
u dilek biħajnejn ir-raġelama u qallu, mur inħasel fil-menqa ta' Silwan, din tfisser il-mibawt. Mela dak mar inħasel u ġijara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jaraw, għaxu kien tallab qalu, dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qeda jittallab, xuħud qalu iva u oħrajn qalu le, imma jixbħu. Iżdu qalilhom jiena u qalulu mela kif infetħulek għajnejk. Weġibhom wieħed raġel jgħidulu Ġesu, għamil ftit tajn dilik li għajnejja bih u qalli, mur fis-Silwam u nħasel hemm. Mort inħsilt u ġejt nara. Qalulu fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Lil dan ir-raġel li fl-imoddi kien ma ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnej lama, inċerta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsew mill-ġdid lill-lama kif ser jara u qalilhom, edli ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xut mill-Fariżej qalu dan il-bniedem mhuwiex ġej minn Alla għax ma jħares is-sibt, iżda oħrajn qalu kif jistgħu qed midneb jagħmel sinjali bħal dawn. U ma qablux bejniethom u reġgħu qalu lill-lama, inxidirlek minnu, issa li fetaħlek għajnejk. Qalilhom dak profeta. Il-Lut ma ridux jemnu li hu kien għama u ħaddawl qabel ma batu għall-ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom. Dan li intom qegħdin tajdu li twilet għama, dan binkom mel issa kif ġie jara. Il-ġenituri tiegħu wieġbu qalulhom, nafu li dannu tifel tagħna u li twilet għama. Imma kif issa ġie jara, dan ma nafuhx, u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħajitkellem huwa lih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lut, għax il-Lut kienu ġaftemu bejniethom li jekk xi ħadd jisqal li Ġesu l-Messija isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri wieġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal dal-boħra ġawbatu għal dak li kien għama u qalulu, għati glorja lill-Alla, aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom jekk hux midneb ma nafx, ħaġa waħda naf li jien kont tama u issa qiegħed nara. Qalulu immu x'għamillek kif fetaħhomlok għajnejk? U weġibhom ġattilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jew tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu? U qabdu jajruħu qalulu, dak kien dixxiplu tiegħu, aħna ta' Mosè dixxipli. Aħna nafu li l-Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom, sewwa hawn qiegħed il-għaġeb li intom ma tafux minn fejn ninqala u madankollu li fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lil midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lill-Alla u jagħmel ir-rida tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnej wieħed għama mit-twelid, li kieku dan ma kienx ġej minn Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu qalulu int se tallem lilna, int li twelidnu bit waħdek u keċċewh il-barra. Ġesu semma li keċċewh il-barra sabu qallu, temmen inti b'in il-bniedem? Dak wieġeb u qallu, minnu mulej biex nemmen fih. Qallu Ġesu, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Qallu nemmen mulej u nxteħet arkubteħ qudiemu. Imbagħad Ġesu qal, jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xut mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħu jgħid dan u staqsew. Aħna wkoll omja, weġibhom Ġesu, li kieku kontu omja ma kontux kunu ħatja ta' dnub. Immissa qegħdin tajdu aħna naraw mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Llum qegħdin naqraw dan il-Vanġelu huwa pjuttost twil, allura l-omelija tkun qasira biex impattu naqra. Sib qasir ispirat propju minn dan id-dialogu qawwi bej ħafna protagonisti. Imma nutaw Ġesu u hekk jibda
dan il-Vanġelu kien għaddej u jilmaħ raġel ama minn twelidu. Il-qoddim nirrealizzaw ukoll li dan l-ama minn twelidu, peress li ma setax jaħdem, kien emarġinat fis-soċjetà, kien tal-lab, hekk kien jgħix dan. Ġesu jiltaqa' miegħu din il-kondizzjoni ta' tal-lab, ta' wieħed li mit-twelid m'għandux il-kapaċità jara u jaraf allura, mit-twelid. U din il-Vanġelu jintażel bitħejjija għal-Magħmudija u għat-tiġdid tal-Magħmudija li se nagħmlu fl-Għid il-Kbir. Għax il-Magħmudija wkoll kienet tissejjaħ il-passaġġ u l-mixja tal-imdawlin. Għadna kemm smajna wkoll lil San Pawl jitkellem lill-komunità ta' Efosu u jgħidilhom bl-istess tiġbija: intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu ta' wlied id-dawl li jintom. Mela li tkun nisrani u li tkun wilt id-dawl, li inti tifhem li għandek bżonn lil mulej biex jatik id-dawl veru fuqek innifsek, fuq ħaddieħor, fuq Alla nnifsu u fuq id-destin tiegħek. Fil-fatt il-konklużjoni tal-Vanġelu hija dialogu qasir ħafna ma' qawwi bejn Ġesu u l-orrif tal-liġi li jippretendu li jifmu tant li meta l-ama li beda jara jispjegalhom kif jaħsibha hu, jgħidu li se tgħallem lilna u jkeċċuh. U lil Ġesu jgħidu li maħna lura omja, u Ġesu jgħidulhom jekk intom taħsbu li taraw allura għadkom omja. Xi trid tfisser il-ħaġa? Jekk inti min għalik li mingħajr Alla se tifhem min inti, x'inhi ħajtek, minu ħaddieħor, x'inhu d-destin tiegħek, allura se tibqa' fl-ama. Id-dawl li jagħtina Ġesu mhuwiex id-dawl fiżiku, hemm uħud li ma jarawx imma għandhom id-dawl ta' Ġesu. Bl-età forsi nikbru fl-erf, nisperaw u nawguraw li nikbru fl-aqal, imma l-vista tibda titbaxxa. Għax mhux kwistjoni ta' vista mill-lat fiżiku, imma hija kwistjoni tal-qalb. L-affarijiet ta' vera ma tarhomx bl-għajnejn, imma bil-qalb. Aħna l-Maltin għandna din l-espressjoni sabiħa, il-qalb tifhem. Il-qalb tifhem. U allura Ġesu meta jagħtina dan id-dawl qed irrattab il-qalb tagħna, qed jagħtina kapaċità li naraw, li narfu li nfusna l-ħaddieħor is-sitwazzjonijiet tal-ħajja f'dawl ġdid, fid-dawl veru tagħhom. Il-Vanġelu wkoll kien kelma qawwija, speċjalment meta nkiteb, għaliex kienet esperjenza komuni li min ikun nisrani iħossu mkeċċi mis-soċjetà. Mhux biss mis-sinagoga tal-Lut, imma anke fl-imperu kien hemm il-persekuzzjonijiet, ibda minn dik ta' Neruni li qatlet ħafna nsara. Ma kienx ħaġa faċli li inti tażel li tkun nisrani. Jista' jkun li din l-esperjenza għadha magħna. Il-mulej għamlilna kuraġġ. Id-dawl li jagħtina u li aħna mistednin inħadnu għandu prezz. Isimgħu il-San Pawl jgħidilna: ejxu ta' uliet id-dawl li jintom, frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tjieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Dak huwa l-eżami għalina l-insara l-aħwa, dak huwa l-kriterju
Jiena tnejx fid-dawl ta' Ġesu. San Pawl juża daw it-tlet kelmiet eżiż: tjieba, ġustizzja, verità. Imbagħad jitkellem ukoll fuq l-emejjel tad-dlam u jgħidilna aħarbuhom l-emejjel tad-dlam. Dak li mhux tjieba, dak li mhux ġustizzja, dak li mhux verità, aħarbuh għax intom uliet id-dawl. U l-kelma li bija jamlinna kuraġġ l-Apostlu missierna hija kelma li se tippreparana għal ħadd li ġej, il-ħadd tal-qawmin tal-Lażru mill-imwiet u għal-lejt il-kbir li issa verament qrib. Stembaħ int li intriqet u qum mill-imwiet ħajiddi fuqek Kristu. Din hija l-esperjenza tal-adulti li se jtagħmdu min isegwi din il-qudiesa nhar ta' Ħadd seta' jara lil dawħutna li fil-ħdud li għaddew u issa anke flejt il-kbir jersqu lejn il-Knisja biex xewqa li jitgħamdu, mbagħad jitgħamdu f'Sibti l-Għid. Imma hija wkoll għalina għax din il-kelma li inti tqum mill-imwiet u tħalli lil Kristu jiddi fuqek mhix kwistjoni biss tal-magħmudija. Għalina li ġa tammidna u kultant nażlu dlam hemm il-qrar. Il-qrara għand is-saċerdot midneb għax aħna l-koll midinbin imma għandu din qawwa minn Ġesu. Il-qrara għand is-saċerdot hija magħmudija ġdida. Terġa' tqajmek mill-imwiet ta' dnub u jiddi fuqek Kristu bl-imħabba u l-ħnina tiegħu. Sakemm għadni fid-dinja jiena d-dawl tad-dinja ja Ġesu. Il-mulej qiegħed magħna ejjew nilqgħuh bħala dak li jagħmel il-ħaq bil-ġustizzja u jiddi fuqna bil-ħnina tiegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-yemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar magħmudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja tal-ġej. Amen. Ewres u talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh li fil-ħnina tiegħu jagħmel li aħna nkunu dejjem u liet id-dawl. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Bħallum 10 snin il-Papa Franġisku beda uffiċjalment il-missjoni tiegħu bħala ir-raj tal-Knisja Universali. Nitolbu ħafna għalih biex il-mulej żejnu bl-erf, bil-qdusija u fuq kollox bil-paċenzja. Nitolbu. Nitolbu għalina biex taħt il-protezzjoni ta' San Giuseppe inkunu nies li nieħdu tassew ħsieb lil xulxin li tkun missier huwa dan kemm fl-ordni naturali kif ukoll spiritwali li inti tieħu ħsieb lil ħaddieħor
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal kull min huwa mwarrab għax hu nisrani u jixtieq jgħix il-ħajja nisranija bis-serjetà biex jisib il-faraġġ bil-kelma u mill-ħarsa ħanina tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni ta' Sittna Marija tal-Karmelu tatina l-grazzja li aħna nkunu u ngħixu ta' uliet id-dawl bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jien qalmu lejn idejk is-sagrifiċċju tifiru glorja ta' Issu għal ħtiġijiet tagħna per maqazza kollha tiegħu. Bil-feħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokontana nitolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem li kien miexi fid-dlam u għalina li nittwildu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu
oliet adottivi ta' Alla bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jgħannulek b'qima kbira għanja ġdida u aħna maqtejja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, ta' id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, ratti l-ħajr ta' id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnata. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna d-nubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li intrid fija int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi mija. Thank you. Danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol ta' is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Semmu d-dem ta' Kristu jħarsuni għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Alleluia.
Nitolbu. U Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja, dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna dak li biss jixraq u jogħġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi ħafna l-kulħadd. Natu ċabċipa lill-patrijiet. Natu ċabċipa l-patrijiet. Insomma, jina nirringrazzja lil kull wieħed u waħda minnkom għax mingħajrkom il-parroċċa ma teżistix. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Fgura. L-istil ta' din il-Knisja huwa wieħed modern u oriġinali, b'saqaf li jagħti aktar minn 370 pied kwadru mibni mill-art u miżmum biss minn 4 ponot. Wieħed jista' jinnota b'mod prominenti il-ħġieġ ikkulurit infilsat fil-binja li mhux biss iħalli d-dawl naturali jidħol fil-Knisja, imma l-kuluri tiegħu huma maħdumin bi ħsieb. Il-kulur aħmar li jibda minn isfel huwa simbolu tal-ħeġġa u l-imħabba tagħna l-bnedmin li l-ħarsa tagħna għandha tkun il fuq lejn Alla mimlidija fis-sema ikħal, għalhekk il-ħġieġ ikanġi fil-blu. Infakrukom tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi tagħkom għal matul ir-Randan. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.